kobba imħabbla waħda sew b'deċiżjonijiet li ħadd ma jista' jifhimhom. Fl-istess waqt li l-Gvern qed jipprova jmexxi jew ineħħi l-ħaddiema tal-Air Malta, l-istess linja nazzjonali qed toħroġ sejħiet u timpjega ħaddiema ġodda flok dawk li se jitilqu. U sorsi qalulna li uħud mill-impjegati l-ġodda se jitħallsu saħansitra aktar minn dawk li kienu jagħmlu l-istess xogħol għal 20 ta' snin. Fis-sezzjoni tal-inġinjerija pereżempju daħlu 6 impjegati ġodda fl-aħħar jiem u persuna li tkellem magħna qalilna li wieħed minn dawn impjegati l-ġodda ikkonfermalu li se jkun qed jieħu miegħu id-dar paga aktar minn dik li għandu hu llum wara snin twal ta' ħidma. Esperti fil-qasam tal-avjazzjoni mhux qed jifhmu s-sinifikat ta' din il-mossa tal-Gvern u wħud qed jinterpretawha bħala sinjal ċar ta' nuqqas ta' pjanar u maniġjar tal-Air Malta. Il-Gvern ħaseb li se impjega barranin biex jagħmlu xogħol birħis, imma meta ra li l-pagi li kienu qed jitolbu kienu fenomenali dar fuq ħaddiema ta' kumpaniji oħra bħal SR Technic u Lufthansa Technic. Biex tikkomplika ruha aktar is-sitwazzjoni kważi ġimgħa ilu rapport li der f'The Shift News żvela diskussjonijiet biex l-Air Malta tiġi xolta u bekk inħolqot aktar inċertezza l ħaddiema. L-Air Malta nnifisha u wis anqas il-Gvern ma ċaħdu jew ikkonfermaw dawn ir-rapporti. Meta ħareġ dan ir-rapport, Net News staqsa lill-General Workers Union għar-reazzjoni. In vista tal-artiklu li ħareġ, ħanikteb lill-Ministru konċernat biex ninataw laqgħa urġenti biex tiġi diskussa jew miskuża din l-artiklu li ngħata fix-Shift News. Erġajna kuntattjajna l-Segretarju Ġenerali tal-Union Joseph Buġejja ġimgħa wara li tagħna dan il-kumment biex naraw x'kien sar minn dik il-laqgħa. Kif għadlek dakinhar nerġa' nirrepeti u nixħat kategorikament li qatt ma tiddiskussa l-eluq tal-Air Malta. U ktibna lill-Ministru minn nhar il-ġimgħa u qed nistennew id-data tal-laqgħa. Jiġifieri sal-lum ma tkun ma rnexxilkomx. Le m'għandniex data. U waqt li l-Union u l-ħaddiema tal-Air Malta jibqgħu ma jafux x'inhu jiġri, il-Gvern u tmexxija tal-linja tal-ajru jibqgħu sikta għal kollox dwar deċiżjonijiet li qed jittieħdu rigward il-futur tal-linja nazzjonali tal-ajru.